Il-qasam tal-edukazzjoni f'Malta jeħtieġ azzjoni wiesa biex itejjeb il-karriri u l-prospetti tal-edukaturi tagħna u biex għall-inqas iżommu milli jikkunsidraw karriri oħrajn kif fil-fatt jirriżulta li qed jagħmlu. Fis-qarrija li tirreferi għall-istudju xjentifiku pubblikat f'dawn l-aħħar ġranet mill-akkademiċi Michel Attard Tonna u James Canlejja mill-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Malta, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Pooley qal li l-istudju juri li ħafna nliema mhumiex jaħsbuha darbtej li jbidlu l-karriera tagħhom. Kif qed jgħidu dawn l-akkademiċi stess, 18% biss tal-edukaturi jaħsbu li jibqgħu jagħmlu jekk ikollhom opportunità ta' karriera oħra, tenna Clyde Pooley. L-istqarrija tikkwota mill-istudju li sab li l-edukaturi iħossu li mhumiex fdati u qed ikunu trattati ishom tfal mill-awtoritajiet edukattivi. L-awtoritajiet dejjem iridu aktar imma mbagħad ma jappoġġjawx lill-għalliema f'dak li jridu u fuq kollox l-edukaturi jħossu li mhumiex jingħataw ir-rispett li jistħoqilhom. Clyde Pooley qal li huwa ċar li mill-istudju tal-akkademiċi Attard Tonna u Canlejja li l-motivazzjoni u l-impenn tal-edukaturi qiegħda hemm, imma dawn iridu jkunu appoġġjati mill-Gvern u mill-awtoritajiet edukattivi biex l-edukaturi jerġgħu jgawdu r-rispett li tant iħossu li hu nieqes. L-akkademiċi li wettqu dan l-istudju qed jiddikjaraw li l-edukaturi imorru tajjeb meta jkollhom appoġġ amministrattiv xieraq għall-inizjattivi tagħhom, imma l-edukaturi qed ibatu minn riformi li jsiru bl-għaġla u li qed jiġu minn fuq bla konsultazzjoni. Bħalma ġara din il-ġimgħa stess meta l-edukaturi saru jafu mill-midja bis-sistema ta' trasport għall-iskejjel li taffettwa ferm l-atmosfera tat-tagħlim. L-istqarrija tkompli li dan l-istudju akkademiku sar qabel il-ftehim li l-Gvern iffirma dan l-aħħar mal-Union tal-Għalliema, imma ħafna għalliema qed jistqarru pubblikament li dan il-ftehim hu ferm il-bogħod minn dak li stennew. L-istqarrija tkompli l-istudju wera li l-Gvern għadu lura ħafna milli jwettaq dak mistenni biex jirrispett lejn il-vokazzjoni ta' edukatur ma jibqax jitbaxxa. Il-Partit Nazzjonalista appella lill gvern biex jisma' minn dak li qed jgħidu l-akkademiċi li mexxew dan l-istudju ħalli l-edukaturi tagħna jerġgħu jibdew igawdu r-rispett u l-appoġġ li jistħoqilhom. Il-Partit Nazzjonalista jtemm l-istqarrija li se jkun qed jagħti każ dan l-istudju xjentifiku u li jixraqlu l-akbar kunsiderazzjoni.